Ġiet inaugurata t-tieni fażi tat-tisbieħ tal-ispazju ħodor fis-sitt tat-tempji neoliġiċi ta' Ħaltarxien fejn biċċa art li kienet mitluqa fl-istess kumpless ta' madwar 100 sena issa ġiet mibdula fi ġnien b'900 tarbuxell ta' pjanti indiġeni Maltin. Fattur interessanti hu li l-pjanti magħżulin huma wkoll dawk li kienu jinstabu f'pajjiżna fi żmien Neolitiku waqt li l-għeruq tagħhom ma jagħmlux ħsara l-fdalijiet storiċi. Il-proġett sar bil-għajnuna tal-Fondazzjoni Alfred Mizzi, biċ-ċermen tagħha Julian Sammut, preżenti għall-inaugurazzjoni, jgħid kif il-ħidma li tagħmel Heritage Malta il-bogħod mill-ġen kummerċjali u ffokata biss fuq il-wirt lokali u kulturali. Fis-sitt tat-tempji megalitiċi ta' Ħaltarxien, il-Chief Operations Officer ta' Heritage Malta, Kenneth Gambin, spjega li dan kollu tisir biex ikun anke ppreservat il-wirt neolitiku ta' pajjiżna, parti mill-missjoni tal-istess entità. Gambin kompla li fil-proġett li inkluda l-tranġar tal-ħitan tal-madwar biex jikkomplementaw dan kollu l-għażla tal-pjanti u s-siġar kienet partikolari minħabba li rikjedu l-inqas ammont ta' ilma possibbli la darba mdorrin fil-klima tagħna. Għażilna wkoll pjanti u arbuxelli li nafu li kienu f'Malta fi żmien Neolitiku. Ħalli hekk il-viżitaturi kollha li ġew hawnhekk mhux jaraw biss il-wirt kulturali, jiġifieri il-kumpless innifsu, imma nkunu nistgħu nispjegawlhom ukoll l-ambjent naturali ta' żmien Neolitiku u b'hekk nofru esperjenza ħafna aħjar. Id-deputat Chairman Etni Xikluna għal kif qed jagħtu l-importanza li tixraqilha l-aspett naturali fejn minn barra dan il-proġett hemm oħrajn li saru, fosthom dak fil-Wittar Dalam u l-mixtla ta' pjanti endemiċi fejn anke fil-proġett qed jitkabbar in-naħal u qed iħallu anke l-ħaxix selvaġġ jikber u ma jinqatax biex xejn fl-ekosistema wkoll. Tenna li b'dawn il-proġetti qed jaraw li jkunu postijiet edukattivi fejn it-tfal ikunu jistgħu jitalmu man-natura.